Il-Bank Internazzjonali HSBC se jkun qed jgħaddi minn bidliet li naqsu b'madwar 50,000 il-ħaddiema tiegħu madwar id-dinja. 25,000 mistennija jitilfu l-impjieg, filwaqt li 25,000 oħra se jkunu milquta mill-fatt li l-bank se jbieħ in-negozju tiegħu fil-Brażil u t-Turkija. Dan kollu qed isir bħala parti minn pjan li tul il-jum ta' tlieta kien irrapportat bi prominenza fil-midja internazzjonali. F'dan l-istadju mhux magħruf x'impatt se jkun hemm fuq l-operat tal-bank f'pajjiżna. Imkien fl-HSBC ta' Malta spjegaw kif f'dan l-istadju għadu ma kienx ippubblikat xi tip ta' rendikont bir-reġjuni jew il-pajjiżi u għalhekk huwa kmieni biex wieħed jgħid x'impatt se jkun hemm fuq il-bank f'Malta. Għalhekk sostnew l-istess imkejjen għadu kmieni biex wieħed jikkummenta b'mod uffiċjali dwar dan. Ikkuntattjat minn One News il-President tal-Union Maltija tal-Impjegati tal-Banek, William Portelli, qal li fl-ebda ħin ma kellhom xilaqat mal-HSBC dwar din l-aħbar. Qal li din hija xi ħaġa li tista' tindika lil fatt li m'hemmx aħbar hija aħbar tajba, sakemm ma jkunx hemm xi sorpriżi. Minn meta l-kap eżekuttiv tal-bank Stuart Gulliver ħadd mexxija tal-bank fuq livell internazzjonali għamilha l-missjoni tiegħu li jżid il-qlieħ. Mill-2011 kien hemm eluf ta' impjiegi oħra imnaqsa minn mal-bank. Il-kritiċi ta' Gulliver jargumentaw li t-tnaqqis ta' ħaddiema ma jfissirx li l-pjani tiegħu se jirnexxu. Fost l-iktar pajjiżi mill-quta hemm ir-Renju Unit fejn Gulliver irid jara 8,000 persuna inqas jaħdmu mal-bank. Dan ifisser wieħed minn kull 6 impjiegi mal-bank f'dan il-pajjiż.